Tnedit il-kampanja Lilsin Malti għal-qalbi immirata biex tissalvagwardja l-lingwa Maltija u tara li l-Malti jintuża tajjeb. Il-kampanja se titmexxa mill-President ta' Malta f'kollaborazzjoni ma' Ditt tal-Malti. Fit-tnedija tal-kampanja fil-Palazz ta' Sant'Anton ġie spjegat kif l-idea għal din il-kampanja ilha li nibtezza minn qabel il-pandemija. Hekk kif inħass bżonn li jinkissru ċertu stereotipi marbutin mal-Malti bħal dak li l-Malti huwa biss tal-Maltin. Il-President ta' Malta George Vella spjega li kull lingwa trid tevolvi. Iżda dan irid isir b'mod li ma jinqerdux karatteristiċi tal-lingwa Maltija. Il-mira hija li kemm jista' jkun nagħmlu minn kollox biex insalvaw dak kollu li nistgħu tal-ilsim Malti. Tgħidli mela l-ilsim Malti qed jitkisser, l-ilsim Malti bil-mod il-mod hekk m'għandux attenti qed jiġi mikul u qed jiġi jieħodlu postu ħafna kliem barrani u espressjoni li ġej mill-lingwi oħra. Għamilnija ċara hawnhekk li bl-ebda mod qegħdin nitkellmu rigward li nagħmlu ħsare u nwarbu lingwi oħra biex insalvaw il-Malti. Il-membru fil-Kumitat tal-ħidma tal-kampanja Kita Tsoppardi innota li ħafna barranin li jgħixu f'pajjiżna diġà jitkellmu bil-Malti u huwa fatt magħruf li bosta riċerkaturi barranin jitgħallmu l-Malti. L-appell tiegħu kien biex wieħed ma jiddejjaqat juża l-lingwa tal-twelidu, speċjalment fi żmien meta t-teknoloġija tagħmilha aktar faċli li l-lingwa mitkellma u miktuba tinxteret. Naħseb l-ewwel priorità għandha tkun li inħaddmu il-Malti sewwa. Ħafna drabi jiġri li bass jew xi kultant anke b'mistħija ma nħaddmux il-Malti. Jiena nħeġġeġ lin-nies li jħaddmu l-Malti anke jekk jibżgħu li ħajkunu ħajżbaljaw. Xi kultant ikun hemm dil-problema ta' konfidenza iktar minn xejn. Imbagħad la darba dak li jkun jibda jħaddem il-Malti tajjeb li jibda jħaddmu b'mod iktar preċiż, b'mod iktar korrett. Ma dak huwa pass li jiġi wara. Il-prijorità għandha tkun li l-ewwel inħaddmu l-Malti, imbagħad dak li jkun bla ma jrid jibda joqgħod attent iktar għal kif iħaddmu. L-appell tal-President kien immirat ukoll lejn il-mezzi tax-xandir li jġorru magħhom responsabbiltà akbar biex jaraw li l-Malti jintuża b'mod korrett.